Hallelujah. Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex mod speċjali familja River of Love u daw koll li intom issegwu dan il-ministeru u ġimma wara ġimma. Grazzi tal-segwuna, grazzi tas-sapportakom. Jalla dejjem tkomplu tissaħħu fil-mulej u fil-fidi tagħkom fi Kristu. Kulħadd jitlob miegħi biex qalbna tkun lesta biex tirċievi l-kelma tal-mulej. Warajja ejdu minn qalbkom Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma Qaddisa tiegħek. Illum mulej nitolbok itmani, għatini revelazzjoni, għatini informazzjoni li titrasforma li ħajti għal glorja tiegħek. Spiritu Santu tkellem minn fom il-qaddej tiegħek u grazzi li jiena għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Lilek nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Waħda mill-prinċipji li aħna l-Kristjani li naħseb għalkemm speċjalment xirka bħal dik, knisja bħal dik, poplu bħal da, poplu ta' fidi li tar spiss nisimgħu messaġġi ta' fidi u bħalma tafu dejjem hemm x'titgħallem. Mill-esperjenza tiegħi ħanajdilkom, jiġifieri mhux x'nara f'ħadd ieħor, anke mill-esperjenza tiegħi stess. U esperjenza tal-lum stess jiena. Ħafna minna nafu li mingħajr il-fidi ma nistgħux noġbu lil Alla. Però ħafna wkoll jinsew kif il-fidi topera. Għax inti tista' tgħid li għandek il-fidi imma l-fidi tiegħek mhux qed topera sew fiha u ma tistax taħdem sew fiha. Aħna nafu il-fidi mill-inqas tinsab fi 3 postijiet. Number 1 fil-qalb, fil-fom u fl-aġir. Amen? Żommu qgħidu fil-qalb, fil-fom u fl-aġir. Issa, hemm prinċipju li Ġesu ikellimna fuq li jinsab f'Mark kapitlu 11. Trid immorru mala naraw hemmhekk imbagħad immorru fl-ewwel fil-ktieb ta' Samuel wara kapitlu 17. Morru f'ktieb ta' Mark kapitlu 11, din hija skrittura li jiena u inti għandna nkunu nafuha bil-amment fuq ponot subajna. Imma ħonorikom prinċipju li naf li xgħut minnkom ġieli smajtuh u inkluż ovvjament jien, però naħseb għandna bżonn niftakru li nipprattikaw kull jum. Kemm minnkom bħalissa tiffaċċjaw battalja quddiem għajnejkom? Hawn xi ħadd minnkom qed tiffaċċjaw battalja? Mela għandek bżonn tisma' dal-messaġġ żgur. Kemm minnkom għaddejtu minn xi battalja kbira f'ħajtek? Ejja. Nrid infakrek li l-battalja li inti tiffaċċja ħdejn Alla li inti taqdi hija żgħira. Amen? Ħanarikom fi ktieb ta' Mark kapitlu 11. Din hija skrittura li jiena nafha bl-amment bil-Ingliż imma bil-Malti. Illum il-messaġġ bil-Malti, ismgħu x'jgħid Ġesu. Din l-iskrittura hija il-blueprint dak li jgħidula il-blueprint ta' kif topera l-fidi. Kulħadd jgħid warajja l-fidi hija f'qalbek u f'ommok. Amen? Il-fidi qatt mija kompluta jekk ma tiġix irrilisjata minn f'ommok. Anzi, jista' jkun ukoll li l-fidi tiegħek tkun qed tiġi ibblokkjata, isimgħu sew, il-fidi tiegħek tkun qed tiġi blokkjata, imwaqfa, infixkla, jekk inti tgħid li temmen mod imma minn fommok joħroġ xi ħaġa oħra. Kemm minnkom taf li inti salvat? Bil-grazzja ta' Sidna Ġesu. Taf x'għamilt inti biex inti salvajt? Emmint u stqarrejt dak li inti emmint. Issa l-prinċipju li llum irrid nagħmel naqxi aċċenn fuq hija di. Ma tistax teleb il-ġgant qabel ma ċċaqlaq fommok. Qabel ma ċċaqlaq il-muntanja, l-ewwel titċaqlaq il-żienek. Bl-Ingliż, before you move your mountain, you have to move your mouth. Did you get that? Qabel ma ċċaqlaq il-muntanja tiegħek, titċaqlaq fommok.
Xi wħud mhux talli ma jċaqlux fommhom, talli jużaw fommhom biex il-muntanja jagħmlu aktar kbira. Biex intom tifhmuni sew, jiena u inti msejħin biex nimitaw lil min? Ġesu. Kif jitkellem Ġesu huwa kif titkellem inti u jien? Titkellem bħal Ġesu inti kliemek? Jew inti tgħid li inħobb il-Ġesu imma kliemek ma jiġbaħx kliem Ġesu. Ma tinstemax jekk inti tisma' lilek innifsek jew jisimgħek ta' madwarek, minn kliemek ma tidirx li inti qed timita l-Ġesu. Ġesu naf li aħna nafu li Ġesu jgħidilna li jiena ma ngħid xejn ħlief dak li jiena nisma' l-missieri jgħid. Kliem Kristu huwa kliem Alla. Però anke kliemek jista' jkun kliem Alla. Kliemi u kliemek jekk mhumiex il-kelma ta' Kristu ma' kliem vojt. Jekk mhumiex kliem tal-fidi huwa kliem vojt. U jekk mhux qed jaħdem għalik, qed jaħdem kontrik. Jekk mhux qed jaħdem għalik, qed jaħdem kontrik. Ħafna forsi ma jifhmux dan il-prinċipju, però ir-realm spiritwali, believe it or not, għalkemm forsi ma naħsbuhiex ħafna di, intom tafu dak kollu li inti tmiss u tara kollu kreat minn kliem. Ti li ħsib ta' din int? Taf li dak kollu li int, is-siġġu li inti bil-qeda fuqu, il-binja li aħna nintaqgħu fiha, il-karozza li inti, kollu magħmul minn dak li ġi irrilisjat minn fomm Alla. Dak kollu li ma li jidher ġi rrilisjat minn saltna li ma jidirx. Minn realm, minn dinja li ma tidirx, imma once li Alla irrilisja l-kelma tal-fidi, sar jider. Issa jiena u inti tittifhimha di, titaqbadha b'rivelazzjoni. Jiena u inti kreati fuq xbija ta' Alla. Jiena u inti kreati fuq xbija ta' Alla. Alla dak li jemmen u jgħid iseħħ. Però tgħid li ma dak għax Alla, imma Kristu l-istess jgħid lilek. Kont taf li Kristu jgħidlek l-istess ħaġa? Naf li għal xi wħud, u ġeneralment daw li xi wħud huma f'kamp Kristjan li jaqbżu ħafna mill-Bibja. Jaqbżu ħafna passaġġi mill-Bibja. U nifhem li fil-Bibja għalkemm mhux kollox tifhem imma ċertu affarijiet żgur tifhimhom b'revelazzjoni, ma tistax dabbarhom fil-karawetta ta' moħħok. Inti ma jfissirx għax ma tagħmilx sens għalik tarmija. Sinjali għadek m'għandekx rivelazzjoni biżżejjed, allura inti huwa n-naħa tiegħek jirrikjedi li inti tikber f'dik ir-revelazzjoni, mhux tgħid ma nifhimx ma nagħmilx. Qed tifhem? Halleluja, kif tista' tifhem li Kristu joħroġ minn ġuf mara u tibqa' verġni? Jew jkollha baby ġofja u ħadd ma kellu x'jaqsam magħha. Aħna naċċettaw ħafna affarijiet fil-Bibja li l-moħħna ma jistax jifhem. Għalhekk hija l-fidi. Imma nafu li aħna Alla li miegħu xejn impossibbli. Amen? U din hija importanti għax l-Iskrittura tgħid moħħkom hawn. This is very important phrase. Il-Bibja tgħidlekx ma tgħidlekx for God nothing is impossible. Tgħidlek with God nothing is impossible. Xi tfisser di? L-Iskrittura ma tgħidlekx għal Alla xejn impossibbli, ma tgħidlek ma' Alla xejn impossibbli. Jiġifieri Alla lili u lilek itik l-abilità biex tagħmel xi ħaġa minn inti tikkoopera miegħu u tikkoopera miegħu billi temmen u tistqar. Issa, sa din il-ġimgħa stess, wieħed mit-tfal tiegħi u ġieli saqsuli anke oħrajn, jgħidu li pastor, jgħidu li pereżempju, jiena kif nemmen u għadni ma rajtx. Jew nemmen ta' imma għadni mhux qed nara, jew għadni ma rajtx differenza. Moħħok hawn pisa qbada. Meta Alla jagħmel miraklu, ħanejdu miraklu, il-miraklu dejjem huwa instantanju. Meta Alla jagħmel xi ħaġa bil-fidi dejjem huwa gradwali. Ma nafx ikbattu di. La jirrekjedi fidi mela hija gradwali, mhux instantanju.
Jekk huwa miraklu, mela enti għandek fejqan li jsir bil-fidi. Permezz ta' Kristu ma bil-fidi tiegħek u tiegħi. Però mbagħad hemm fejqan li jsir instantanju, dok mhux għax hemm il-fidi tiegħek, dak huwa il-ħin, dak li jgħidu żmien ġi sospendut u Alla nvada l-eternità fil-ħin. U dak il-ħin ma rċivejx miraklu għax hemm il-fidi tiegħek, dak huwa when time was suspended, eternity invaded time. Healing, jew affarijiet oħra li għandna bżonn fil-ħajja tagħna, sewwa jew xi xogħol, jew xi breakthrough, mhux kull ma titlob ħajsir fil-realm naturali instantanju għaliex inkella ma jirrekjedix fidi. Il-fatt li tirrekjedi fidi u jiena u inti business ta' noġbu l-Alla bil-fidi, jiġifieri inti għandek mixja il-bniedem ġust jgħix bil-fidi, il-bniedem ġust jimxi bil-fidi. Għattabmu? Jiġifieri meta inti tgħid imma jien għadni ma rajtx, inti għadek qed timxi. Inti għadek fil-mixja, għadek f'dak il-passaġġ ta' bej qed u manifesta. Stqarrejt u manifesta. Imma ma jfissirx li għax inti għadek ma rajtx daw l-għajnejn ma seħħx fir-realm spirituali. Mill-lat spirituali, mill-lat tal-Alla, l-Alla diġà seħħ. Mill-lat naturali għadu ma seħħx. Għax il-fidi huwa dak li ġiegħu jagħmel dak l-affarijiet li ma jidhrux iseħħu jsiru. Ma jfissirx li jsiru instantani, hemm xejdulu. Hemm proċess. Twaqqafx il-proċess stess. Billi tgħid jiena tnemmen biex infiq u fl-istess ħin sejt imma mhux ħanfiq tax mhux qed inħoss xejn. Naħseb jien ħammutek, jew nkella naħseb da mhux ħanfiq minnha. Ma tistax inti tgħid li temmen mod u mbagħad tiddikjara l-appost. Jekk inti għandek dubji ta' xi ħaġa, aħjar ma tgħid xejn. Kompli medita l-kelma tal-Alla sakemm issir revelazzjoni u bħalma qal is-salmist jiena u nimmedita l-kelma tal-Alla in-nar beda jħeġġeġ fija u mbagħad jien tkellimt. As I mused the word, as I was musing, the Bible says in English, then my heart burned and then I spoke. Qed tifhem? Ħafna sfortunatament għal-kemm ħani xuħud. Xi wħud qabdu biċċa mill-prinċipju ta' kif topera l-fidi, imma jispiċċaw jagħmluha pappagallizmu. Issa, li inti tiddikjara xejn il-mulej u l-kelma tal-Alla importanti, imma tista' ssir pappagallizmu għax l-ewwel trid issir ħajja fik u mbagħad tirrilisja. Però min ukoll bil-kontra, għalkemm hemm minha f'qalbu imma mbagħad bil-fom jisqar l-oppost. Mela daw il-qalb u l-fom iridu jkunu ħaġa waħda, iridu jaqblu. Qed tifhmu aħwa? Qed tifhmu aħwa, infatti xi skrittura tgħid li mill-abbondanza tal-fom jitkellem, mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom. Amen? Per eżempju, għal Romani kapitlu 10 vers 8 xi tgħid. Xi tgħid il-kelma tal-Alla, il-kelma tal-fidi li aħna qegħdin xandru. Jiġifieri li jiena u inti li l-fidi qiegħda fil-qalb u l-fidi qiegħda fil-fom. Bil-qalb temmen u salva, bil-fom tiddikjara u le bil-qalb temmen u tiġi ġustifikat, bil-fom inti temmen u tistqar u tiġi salvat. Mela l-fidi dejjem mill-inqas hija żewġ postijiet. Mo qgħidu dal-statement warajja, il-fidi mhijiex kompluta sakemm mhijiex tqarruta. Ma nafx hekk hux Malti tajjeb dak. Mistqarra propja. Il-fidi mhijiex kompluta sakemm mhijiex mistqarra. Infatti aħna taf xejdulu l-Kristjaneżmu l-istqarrija tal-fidi. Ħafna Kristjani jistqarru d-dubju u l-biża minn flok it-fidi. Mela meta jiena ngħid jiena nemmen so and so, istqarrija tiegħi trid tkun skont ma jien qed ngħid li nemmen. Għax dak huwa prinċipju spiritwali. Qed tifhmu? Immaġina Alla jemmen mod imma jisqar differenti. Jew Kristu jemmen mod u jisqar differenti. Allura ħafna minna, kif inħobb ngħidha bl-Ingliż jiena, many have been hung by their own tongue. Yeah, I know it's funny, but it's sad too.
Many are hung by their own tongue. Għalhekk titqgħod attent tistqar u allura inti ma nistax titkellem. Ismani, għalija tista' titkellem negattiv, l-oppost xejn talla minn filosofija, imma inti tpaxxi lid-demonju taf. Għax id-demonju qed juża l-isqarrija tiegħek stess biex jużaw jakkużak quddiem l-għadu quddiem Alla biha. Inti taf li d-demonju ma jafx hemm f'qalbek? Taf li d-demonju ma jafx hemm f'moħħok? Ma jafx hemm f'ommok? U d-demonju jaf xejn il-Bibja li inti qed tgħid was probabbli dak li inti qed tgħid li temmen. Qed tifhmu? Għalhekk li toqgħod attent issa. Għaliex dan huwa prinċipju importanti? Number one, jiena u inti jekk aħna msejħin biex ngħixu bil-fidi, bħalma l-Iskrittura tgħid, l-2 Korintin 5:7, mela l-fidi tinsab fil-qalb u fil-fom. U bekk biss jiena u inti nistgħu ngħixu li toġob ħajja li toġob il-Alla. Hallelujah. Is-sound okay? Għadu all right hemmhekk? Amen? All right. Mela, araw Mark, kapitlu 11, morru Mark 11. Skrittura popolari. Mela da, Ġesu kien għaddej mad-disċipli tiegħu, ras tat-tin, ma kellix tin fuqha, u Ġesu ħares lejn is-siġra tat-tin u mar ikellem is-siġra. Kemm minnkom mortu tkellmu s-siġra? Aħna naqrawhom dawn l-affarijiet u ngħidu, u naqbgħu għaddejjin jisumu xejn. Inkamel darba tara nies predikaturi, immaġinaw kieku taraw li naf nofs tal-barrani hawnhekk. U qed jitkellem ma' siġra. Żgur inti ħadd ċemprux ma ta' nies ġol fellowship u tgħidilhom itolbu għall-pastor. Ma nafx jiġralu ma beda jitkellem ma' siġra f'nofs tal-barrani. Ġesu hekk għamel ta' tkellem ma' siġra. Ġesu tkellem ma' marda. Ġesu tkellem ma' baħar. Ġesu tkellem ma' ħut u ħobs. Ġesu tkellem ma' ħuta u ġabitlu t-taxxa tat-tempju. Tkellem ma' ħafna affarijiet Ġesu li jiena u inti ma nagħmlux bħalu, basta ngħidu nimataw il-Ġesu. Sa Ġesu jgħidlek li jiena u inti suppost nitkellmu bil-Malti ma tantx iddur daqshekk tajjeb, bl-Ingliż aħjar. You must speak to the mountain, not speak about the mountain. Inti titkellem proprio mhux titkellem, biex inti titkellem isek tiġa fil-Malti tfisser titkellem ma' tkellem lil-muntanja, mhux tkellem mal-muntanja. Il-fidi li Ġesu jitkellem fuq hawnhekk hija li iktar ma titkellem fuq il-muntanja, iktar il-muntanja tikjek ħatikber. Imma meta titkellem lil-muntanja u tikkmanda lil-muntanja, il-muntanja tiegħek titlaq. Ħafna minnkom għadkom qed taraw il-muntanja għax minflok qed tikkmandaw lil-muntanja, il-ħin kollu titkellmu kemm il-muntanja kbira. U llum il-ġurnata ma tantx ħafna jifhmu għadi, sa ftit snin ilu kienu konna kameras. U inti kont tuħu ritratt. Ma qabel ma tieħu ritratt l-ewwel tagħmel naqa' fokus, tiffoka mbagħad tieħu ritratt. Dak li tiffoka fuqu jiżviluppa f'ħajtek qalbi tiegħek. Dik hija l-fidi. U taqra ħanejlek x'tagħmel. Meta xi darba jalla qatt ma jsir. Imma jekk xi darba jkollok uġieħ, qgħod tiffoka fuq l-uġieħ. Wara jitlaqx. Qgħod tiffoka fuq il-kontijiet li għandek tħallas. Wara jitħallsux. Imma meta jkollok xi uġieħ jew xi morda, ibda ffoka x'qal Ġesu fuq il-mart li inti mfejjaq, li hemm il-qawwa talla, hemm l-isem ta' Ġesu Kristu, li int għandek l-awtorità u tara jekk dik il-marda tibdix tisparixxi. Dak li ffokajt u stqarrejt saħ. Qed tifhmu? Il-fidi taħdem aħwa. Il-fidi ħanejlek kull xi wħud taħdem ukoll b'mod negattiv. Għax jekk inti qed temmen negattiv, in-negattiv ħajseħħlek.
Bis-serjetà. Jiġifieri inti ma qalekx, Ġesu ma qalekx dak li temmen pożittiv, għalek dak li temmen. Mela jista' jkun qed temmen ħażin u hekk ħajsirlek. Mela, Mark 11 għal darba oħra, tielet darba. Mela, ħamorru vers 20. Fil-għodu kmini huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin minn imnixfa sa mill-Għeruq. Pietru ftakaru qallu ara Rabbi, it-tina li jinsħed u nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom emnu falla. Emnu falla. Jew inkella aħjar ġieli qedtilkom di emnu lil Alla. Isismaw ara ġej il-prinċipju ta' kif topra l-fidi. Ġesu ħajdilhom, mela daw raw, ftit se jagħtilu raw siġra, Ġesu qalla minlum il-qudiem ħadd iktar ma jekol minnek, u salada fil-għodu din is-siġra nixfet. Immaġinaw, issa da Ġesu laqas nixfet dik il-ħin, għaddew bejwet u ieħor 24 sija. Jew nofs ġurnata jien nagħmlu 12 sija. Xorta 12 sija kellhom jgħaddu żmien. Qabel ma raw nixfet, ġifieri dak il-ħin li Ġesu qal xi ħaġa li din is-siġra, dik is-siġra baqa' dak il-ħin l-istess. Imma minn ġewwa bdiet tinxef. Minn ġewwa bdiet tmut. Il-fidi li rrilisja Kristu bdiet taħdem. U Ġesu ħajdilhom kif tibda taħdem il-fidi issa. Għalhekk jiena u inti meta naqbduh dal-prinċipju toqgħod attent ħafna xi tgħid fuq hekk innifsek, fuq uliedek, fuq saħħtek, fuq żwieġek, fuq butek, toqgħod attent ħafna xi tgħid. Għaskon Ġesu interċievi dak li tajt. Vers 23. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd mela u minnu jgħid lil din il-muntanja. Mela se nafsi, trid tgħidilha xi ħaġa li l-muntanja għal problema li għandek qudiemi. Intrefa u nxteħed il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb jew jiddubita f'qalbu, imma jemmen li dak li jgħid xi tittemmen? Mhux jgħid it-tabib, mhux jgħid iċ-ċirkustanzi, tittemmen dak li tgħid int. Din hija kruċjali. Inti tittejt, mhux pappagallizmu, trid tgħid kliem bil-fidi dak li tgħid, tittemmen li ħajseħħ. Tittemmen dak li tajt f'qalbek li jkun se jsir isirlu żgur. Erġejda, tittemmen dak li tajt. Mhux qed jgħidlek tittemmen falla hawnhekk. Trid temmen dak li tajt int. Le nemmen falla, mhux fuq hekk qed jgħidlek. Qed jgħidlek li l-fidi taħdem mill-qalb. U meta tirrilisja l-kliem, jekk inti ħatejt fissem Ġesu Kristu tlaq il-barra, tittemmen li dak li inti tgħid ħajseħħ. Fissem Ġesu Kristu jiena nfejjaq. U nibda pereżempju niddikjara u nemmen u nistqar il-wedit ta' Kristu. Birek ruħ tiegħi o mulej. Birek ruħ tiegħi lil mulej. Li jaħfili dubiti kollha. Li fejaqni minn mar kollu tiegħi. Ngħidu u dak li ngħid irid nemmnu li ekku. Tħallax bej temmen falla, għax anke d-demonju jemmen falla. Ma dak li Ġesu hawnhekk qed jgħid li inti tittemmen int stess, dak li inti stess qed tgħid. X'inkella jiġi b'baggaliżmu. Għalhekk ngħidilkom, kull ma titolbu fit-talb tagħkom, emnu li tkunu ġa lajtuh qabel ma rajtuh. U jiena talkom. Mela l-fidi tgħidlek li inti tiġà infejjaq qabel ma rajt il-fejqan. Li inti mbierek qabel ma rajt il-barka. Rajt il-miraklu qabel ma għandek il-miraklu qabel ma rajt il-miraklu. Għandek il-breakthrough qabel ma rajt il-breakthrough. Xi darba nagħmlu messaġġ simili ta' da,
L-fidi biex timxi bil-fidi timxi bil-vista. B'dak li tara. Ma ħalli dak ċennel ieħor għax nkella ħawdilkom il-wires. Imma ħantikom preview għara ċinkella ħadu għadu tħokku raskom. Il-fidi wkoll għandha għajnejn. Għajnejn tal-fidi. Tara, il-fidi tara dak li dawk l-għajnejn ma jarawx. Imma xorta tara xi ħaġa. Il-Bibja tgħidlek Abram ra nazzjonijiet qabel ma kellu iben. Bibja tgħidlek ja Abram ra l-imweda imma qatt ma ra fil-veru sens tal-kelma. Abram tgħidlek ra il-New Jerusalem, l-art l-imweda tal-Alla li Alla wedu. Ma qatt ma ra f'ħajtu. Kif ra? Anzi, Bibja tgħidlek li ra Abram ra anka l-Kristu, kif ra? Għallux li kellu ħolm jew viżjonijiet, għax ra bil-fidi. Rom bil-fidi. Amen? Halleluja? Jina u inti rrid indaħluha fil-pedamenti fid-DNA spirituali tiegħi, meta jiena nopera bil-fidi, ma nistax inħares lejn dak li jidher fil-fiżiku. Rrid inħares dak li jista' jarah biss l-għajnejn tal-fidi. U rrid nistqarr u nitkellem bħal li dak li qed nara fil-spirtu, fil-fidi, daqs li kieku kien naraħ fil-natural. Il-kontijiet jidru għadni ma ħallastomx, imma bil-fidi qed narahom imħallsin. Għad-dinja u għabluwa. Imma din assaltna kif topera assaltna talla. Amen? Halleluja. Għal-Kristjan, moħkom għaw. Moħkom, nisimaw għasew din frazi. Għal-Kristjan, ħafna jaħsbu jakkara. L-ewwel nara, mbagħad nistqarra. Għal Alla jgħidlek l-ewwel tistqarra mbagħad tara. Ħafna Kristjani hekk joperaw. Nara, mbagħad ngħid tu li rajta. Bil-Bibja kontra. L-ewwel tistqarra mbagħad tara. Qed taqbdu għadi? Samorru l-ewwel Samuel 17. Dan huwa prinċipju li nirringrazzja l-Alla għeni ngħix ħajja tal-fidi u l-ħajja tal-fidi hija vittorjuża. L-ħajja tal-fidi hija vittorjuża. L-ewwel Samuel, issa ngħidilkom xi eżempji. 17. L-istorja ta' David u Golija. Mela l-istorja, ħafna minnkom naħseb ta' fuq jekk mhux il-maġġoranza tagħkom. Daw il-Filistini kienet jiġu kontra l-poplu tal-Alla. Sewwa, il-Filistini għadu jiġi kontra l-poplu tal-Alla sal-lum. Il-Filistin tiegħek jista' jismu virus. Kont ma tistax tħallsu. Problema, ħbiberija, relazzjoni, familja, żwieġ. Dak huwa l-Filistini qed jiġi kontra tiegħek. Jista' jkun ċirkustanza, jista' jkun problema jinnaf fis-saħħa tiegħek. Jista' jkun ma' wliedek. Il-Filistin għadu jiġi kontra l-poplu tal-Alla sal-lum. Halleluja. U l-armata tal-Mulej, il-poplu tal-Alla, għamlu tul ta' żmien jisimaw il-Filistin. Eżazaxwa Maltin u Għawċin, tisimawx l-Filistin. Eżazaxwa Maltin u Għawċin, ifqu għatu widen l-Filistin. Għax ma tistax tisma l-Filistin u l-Mulej fl-istess ħin. Ġejja l-muża. Ġesu jgħidilna għodu attenti x'tisimgħu.
Għaliex dak li jidħol minn hawn jinżel f'qaw. U once li jkun hawnhekk, wis probabbli joħroġ minn hawnhekk u jaffettwalek id-destin ta' ħajtek. Il-Filistin beda jeddidhom, beda jibbulihom. Il-Filistin illum jiġi jgħidlek dil-marda ħadd qatt ma fiq minnha. U inti toqgħod tgħid lil kulħadd ta' madwarek imma t-tabib qal ħadd ma fiq minnha. U inti l-ħin kollu kontinwament moħħok hawn qed tistabbilixxi x'qalladu f'ħajtek. Free of charge. Il-Filistin jista' jgħidlek li dil-problema m'intix ħad toħroġ minnha. U inti jien kollu moħħok dil-problema diffiċli naħseb biex ħanoħroġ minnha darba. Għal xejn din unutli. Le ma ħsibx ħanoħroġ minnha kif jista' jkun di qatt ma ffaċċjajt xi ħaġa bħalha din mhux ħanoħroġ minnha di. Għax inti smajt il-Filistin u qed tirrepeti xi tgħid il-Filistin. Dal-kont mur ħalsu. Ta' kif ħanħallsu dal-kont? Nallu kemm kbir daħal spiċċa jkolli naħdem omri kollu għalih. Għax hekk qallek il-Filistin. Qgħod attent x'qed tisma' x'ħajaffettwalek il-fidi tiegħek. Kif ħatirċievi, kif ħatara il-pjan tal-la u l-wedit tal-la jseħħu f'ħajtek. Issa, mela kien hemm David. Nafu David u niżel fil-kamp tal-battalja fejn kien hemm il-poplu tal-la, kien hemm il-Kristjani miġbura hemmhekk u bdew jibżaw. Ġej il-gwerra, ġej il-Covid, ġej il-aks. ġej dawk u ġej liħor, ġbizza, xħan għamlu pastor. ħaġa waħda ma namlux, dak li tamel id-dinja ħana rridu namlu l-oppost. Amen? U David vers 26 beda jkellem lin-nies li hemm qalilhom x'jagħmlulu lir-raġel li joqtol lil dan il-Filistin li jneħħi l-għajb minn fuq Iżrael. U minnu dan il-Filistin bla patt, bla ħtin, bla ċirkonċiżjoni ġifieri, ma kellux patt malla. Biex jisfida tajja Alla li għandhom patt malla. Meta din hija rivelazzjoni kbira. Meta inti tkun taf xi jfisser li inti għandek patt malla permezz ta' Kristu titkellem b'konfidenza tali li inti jisek tibda titkellem bħal Alla. Naf li huwa statement bombastiku ma hija l-verità assoluta. Int min taħseb li int. Kemm għandek ħin ħalli ngħidlek. Il-bniedem, isimgħuni, il-poplu kollha kellhom patt ma' Alla, l-poplu tal-Alla, l-ebda wieħed ma tkellem bħal David. Għax qagħdu jitħassu infushom. Ma xi ħadd kellu revelazzjoni. Da bl-awtorità jitkellem hekk. Aħna l-poplu li għandna patt malla tal-eżerċiti. Da ma jafx, da ma jafx jgħid. Da dal-waqt ħajsir steak u laqqas jaf li ħajġi moqli. Inti taġġibhom, inti dil-fidi kollha, diżgur mill-Amerika ġibta. Le, ġibta propja mill-Bibja. Ġibda mill-Bibja b'revelazzjoni mill-Ispiritu Santu. Ġibta li tqatta ħin mal-mulej mal-ġgant li ħawwa ħafna ikbar minn Gulija. Halleluja. Ġibta meta tiltaqa' mal-iljun tat tribu ta' Ġuda. Halleluja. Grazzi Ġesu. U tibda taħseb li inti xejn mhu possibbli għalik, u mbagħad tibda tinduna li vera xejn mhu possibbli għalik. Għaliex jekk Alla huwa miegħek,
Xejn huwa impossibbli għalik. Halleluja. Jekk għalik hija impossibbli, ma jfissirx li għalija hija impossibbli, għalik hija impossibbli x'hekk qed temmen. Mela ħadd irċievi u ħajkollok skont minn min. Mhux għax Alla impossibbli, għalik hija impossibbli għax intek qed temmen li impossibbli. Mela la temmen li hija impossibbli mela impossibbli għalik. Amen. U minnu dan il-Filistin bla patt. Msomma, u prattikament għalulu lil David mela min jerbaħ lil dan il-Filistin għandu t-tifla tar-re. Għandu omru bla taxxa u jikol fuq il-mejda tar-re għal tul ħajtu. Ħanejdlek, dik motivazzjoni biżejjed biex toqtu l-ġganti kollha li kien hemm. Mhux wieħed biss. Amen. Għandek il-fatt li għandek ħajtek tidha fil-palazz. Bla taxxa għamrok kollu u jkollok it-tifla tar-re wkoll. Alleluja. Amen. Mela. Msomma, u dan niżel ħdej ħutu, niżel ħdej il-Kristjani well meaning, però minn attrafidi. Aħna ma nafux għal xiex ġejt int, u int mhux kollok fidi li taħseb li int minn il-fidi. X'ġejt tagħmel ma nafux li ġejt hawnhekk biex issendika. Iwa x'għamiltilkom qallhom. Hekk qed ikellmuh tal-letteralment hekk qed jgħidilhom. Hekk qalu ħutu x'ġejt tagħmel hawn int. Mur mannaċ ma li kellek. Mhux mannaċ suppost xogħolok li ġejt tagħmel hawn. Mur mannaċ. Halleluja. Iwa x'għamilt qallhom. Mhux kelma qed vers 30 u dar madwaru lejn wieħed ieħor u raġġa' staqsihom l-istess. U n-nies tennewlu l-istess kliem ta' qabel. Mbagħad mar Sawlu semma lil David u qallu jiena ħammur nifaċċjah il-Filistin. Isimgħu għadi. U Sawlu li suppost kien il-midluk ir-remidluk minn Alla ukoll beża jiffaċċja lill-Filistin. Ħanejlikom aħwa fil-ħajja inti tista' tkun erbaħt battalja. Imma tista' tinsa x'għamel miegħek il-mulej. Imma David kien wise u aħna rridu nkunu bħal David. Għax David qabel rehearsal qabel. L-ewwel beda żejlek ara. Alla kien miegħi meta ġieli l-jum kontra tiegħi. Alla kien miegħi meta ġieli ors kontra tiegħi. U Alla ħajkun miegħi għal darb'oħra quddiem dan il-ġgant. Beda jagħmel jirreħersja x'għamel miegħu Alla. U beda jqawwi lilu nnifsu, jħeġġeġ lilu nnifsu, jinkoraġġi lilu nnifsu. Mela jekk inti għaddej minn marda, jekk għaddej minn problema, ħares naqalura. U x'għamel miegħek il-mulej? Kemm fejqek, mhix ixħelsek, kemm il-darba fdilek ħajtek, kemm il-darba ħsibt li mhux ħajtħallsu l-kontijiet u tħallashom. Alleluja. U bħalma għamel miegħek qabel il-mulej, ħajerġa' jagħmel miegħek jekk inti tiftakar u tħeġġeġ ilek innifsek u tqawwi lilek innifsek bil-fidi. Amen. Issa, vers 34. U David wieġeb lil Sawlu għaddej tiegħek kien għadu jirannaġ ta' missieru meta kien jiġi xiljun jew wors jaħtafel waħda mill-merħla, jien kont nagħmel għal warajh nidorbu u naħtafilu minn ħalqu. Raj tajjeb imur jaħtaf in-naġ minn taħt il-ħalq tal-iljun, tal-ors u tal-pub. U jekk kien idur għalija kon naqbdu mill-ħitu, minn l-aħjar ġvir tiegħu, u nidorbu u noqtlu. Il-qaddej tiegħek isimgħuna. Isimgħuha il-prinċipju ta' Mark 11. Il-qaddej tiegħek qatel l-iljun u l-ors. U dan il-Filistin bla-ħtin, bla patt Malla, ħajkun wieħed minnhom. That's it, it's set. Taf meta miet il-Filistin? Il-mulej li David stqarr u wemmen dak li stqarr. That was the end of the giant. He was already seeing sausages kapuljati. Bħassal setta l-Malti imden li nek, kumbat għamlu barbecue. U l-qaddej tijak qatel,
Msomma, u hekk ħajkun dan il-Filistin bl-aħtin ikun bħal wieħed minnhom għal sfida li l-eżerċiti tal-Alla l-ħaj. U David is-sokta jgħid il-mulej li ħellisni minn Ħallilun Lord si ħellisni minn dan il-Filistin. Mur wieġbu Sawl, il-mulej huwa miegħek. U l-istorja nafuha. Kif jista' jkun biżrara żgħira tispiċċa toqtol darba b'ġebla waħda ġgant. Għax dik il-ġebla kien jisimha Ġesu. B'ġebla waħda, bi kliem Kristu, inti toqtol il-ġganti tiegħek. U mbagħad David li ma kellux kull ma kellu żbandola u ċak fideh, spiċċa ħa x-xabla tal dan il-Filistin ġgant, Golija, u bl-istess xabla tiegħu qatalu rasu. Ħanejlek dak li l-għadu jagħmel kontra tiegħek, Alla jdawru favur tiegħek u l-istess li jagħmel biex jweġġa lilek, Alla jdawru biex taqta' ras il-għadu tiegħek. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Issa, ħanorikom skrittura, morru fi ktib ta' Ġobb. Ġili smajtu bl-Inglis, decree. A decree, decreed bil-ma. Fil-ktib ta' Ġobb, 22, Ġobb 22, itallem ismawni, jekk inti titċaqlaq il-muntanja, itallem tibda tċaqlaq fammok. Hemm frażi li darba ġieli għedtilkom, ħana ġa ngħidilkom li għal min isemaħħa jew qatt ma semgħuha, jew nisejtuha. Iqaf tgħid lill-Alla kemm hija kbira l-muntanja tiegħek. Imma bdejt lill-muntanja kemm huwa kbir Alla tiegħek. Mal-mulej, xejn huwa impossibbli, halleluja. Kif ħatara affarijiet kbar meta inti diġà għandek diffikultà biex temmen għall-affarijiet żgħar? Imma l-Alla m'hemmx kbir u żgħir. Alla hu. Il-fidi skont kemm tuża int, hekk ħadkun tista' tkejjilha kemm ħaduża. Mela, fil-ktieb ta' Ġobb 22 vers 27, 27, x'kien titolbu u jagħtik widen u inti troddlu l-wedid tiegħek. Kull ma trid tagħmel jirnexxilek għax jiddal fuq modijietek. Mela, hawnhekk jgħidlek titolbu u jrodlok il-wedid tiegħek. Imma ħanidilkom bl-Ingliż għax bl-Ingliż daqsxejn aħjar. 22-27. You will make your prayer to him, he will hear you, and you will pay your vows. You will also, verse 28, you will also declare a thing, and it will be established for you. So light will shine on your way. This is aħwa, ismawni. Nem ġilis ma jtuħ bil-kalma the great, jew decree bl-Inglis. Jina u inti bħala Kristjani, il-kelma the great ġeneralment jagħmlu għaslaten. Kontu tafu għabija di? A decree normally, once something is a decree, it means it's a law now. Intom kontu tafu li intom slaten u għalhekk aħna nagħmlu it degrees, we make these decrees of faith. Xi Kristjani darba smajt ġaħat u għet jħasra dat, jitkellem bra revelazzjoni. Għax jgħid, how many għat jgħidlek we declare? Listen, do you know why we declare? Because we are called to be kings. Tafu li aħna msejħin nkunu slaten? Taf li aħna issa slaten? Ġesu xi sejja? Sultan? Ta' slaten, li ma slaten hi? Ġesu sultan ta' slaten, huwa s-sultan fuq is-slaten kollha. Kull minnu Kristjan imwieled minn ġdid jissejjaħ sultan fis-saltna ħwa. Intom tafu li intom parti minn saltna? Tafu x'jissejħu ċ-ċittadini tas-saltna? Slaten. Taf xi jagħmel is-sultan? Is-saltan. Taf kif is-saltan? With decrees. Battadi
A king reigns with decrease. Ġesu kif irrenja fuq din il-ħajja u għalinna biex aħna nimitaħ? Bid-decrease, bil-digreti li ħareġ minn fommu. Għatifmu? Xaħġa powerful fis-Salmi 119, xaħġa fis-Salmi 119, tgħidlek vers 89, tgħidlek għal dejjem Alla il-kelma tiegħek hija stabbilita fis-smewwiet. Moħħkom hawn. This is powerful. Ħa nispiċċaw nek, praise and worship, come. Il-kelma talla tiġa stabbilita fis-smewwiet. Min jistabbilixxiha fuq l-art? You and I. Jina u inti nistabilixxu l-kelma talla fuq din l-art. Għalhekk aħna msejħin biex nwettqu dak li Kristu qal. Tiġi saltnatek, is-saltna tiegħu fuq din l-art kif kija fis-sema. Fis-sema tiġa stabbilita, ma meta l-poplu talla jiġi flimkien, jaqblu ma' xejn il-mulej u jirrilisjaw id-digreti tas-smewwiet, dak li jiġi ddikjarat fis-smewwiet jiġi mseħħ, stabbilit, imwettaq fuq din l-art permezz tal-poplu talla. Jekk inti tesperjenza l-qawwa tas-sema, tal-ġenna, tas-saltna tas-smewwiet fuq ħajtek, titgħallem tisma' tirrilisja il-kliem talla fuq din l-art. Meta inti tgħid tibda tiddikjara mart, disgrazzi, dieqa, depressjoni, dwejja, m'intix tiddikjara is-saltna tas-smewwiet, qed tiddikjara s-saltna tad-dlamijiet. Meta jiena nibda niddikjara ferħ, abbundanza, prosperità, barkiet, maħfra, imħabba, ħniena, fejqan, mirakli, iseħħu. Għax dak li ġew instabbilit fis-sema, il-Bibja tgħidlek aħna għandna l-awtorità nistabbilixxuh fuq din l-art. U int parti minn dik l-art. Batta di jaħwa. Ħajdilkom żewġ stejjer. Meta jiena mulej kien seħli mar Bible College, xud minnkom ta' fuq istorja. U għalli biex immur Bible College, jien ma kellix penny aħwa biex immur Bible College. Imma bat l-skrittura, għandek Ġeremija kapitlu 1 minn vers 12, fejn Alla jgħid lil Ġeremija, jgħidu jien appoġġejt il-kelma tiegħi f'fommok u dak li inti tirrilisja minn fommok jiġi stabbilit fuq din l-art u wara jien qed inħares qed noqgħod attent fuq kliemi li jseħħ. Morru studjawha. Fil-ktieb tal-Proverbi titkellem jekk minn seżbal kapitlu 21 tgħidlek li il-pjani tal-bniedem jiġu stabbiliti permezz ta' dak li jiddikjara minn fommu. Aħna nafu Proverbi kapitlu 18 vers 21. Ħajja u mejt jinsabu fil-qajja il-qawwa tal-ilsin. Il-ktib ta' Ġagbu kapitlu 3 tgħidlek ħajtek kollha hija gwidata, influenzata b'dak li joħroġ minn fommok taf. Ismawni, tħalluċ li xi ħadd jiġielek u daw kollha ħmerijiet, din hija Bibja. Dan huwa prinċipju spiritwali. Ismawni, jiena u inti għandna arma potenti. Tużajx kontra tiegħek innifsek. Uża għalik innifsek, uża għal favur tiegħek u għal sinek. Inti m'intix ħatwettaq f'ħajtek qalet ommok u missierek u tzija u l-kuġin, jew il-boyfriend, jew l-ex-husband, jew ex-wife, ħajseq fuq ħajtek xtejt int. Anke jekk tiġi dejli għax xi ħadd saħetni, kissirha bil-sienek. Memżon tuqgħod tagħmel ruxmata samu, ruxmata immu nitlob għandak il-pastor, dak l-evanġelistu, dak l-apostlu. Qalbi, għandek l-awtorità fin sinek. Tittemmen mhux ġas pappagallizmu, tittemmen b'qalbek u tiddikjara minn il-sinek. Jekk xi ħadd iġi jgħidlek għax mhux ħajr nexxilek, fissem Ġesu Kristu jien ħajr nexxili.
Għax jien kull ma jmiss jitbierek u jsir suċċess. In Jesus' name. Ma pastor, jgħat narak ser l-isfel, imma jgħat nara niser il-fuq. Ma jgħat narak ser l-ura, imma tafali xu, għaxan tenħan iġi, boom! Xie kultan għabel biex mur il-bot ħafna, il-mulej bek naqra l-ura u jillonċjak. Halleluja! Halleluja! Amen! Imma passer diħad għatma mela, imma jiena ħajr nexxili fi sem Ġesu Kristu. Halleluja. Imma passer diħad għatma minna, imma jiena diġan fejja għax permess tal-ġriħi ta' Ġesu Kristu, din il-marda Kristu diġa ħada fuq u fuq il-salib, u permess tal-ġriħi tijaw, u permess għaddem għaddis tijaw, il-fej għandiju diġa qiegħed jaħdem ġewwa fija l-lum. Amen. Halleluja. ħanejdulkom aħwa, dan huwa prinċipju potenti. Do not ever fight a spiritual battle with your mouth closed. Anka hemm ħafna battalji fil-Bibja mura qraħħom. U tara minn fejn jibda l-ewwel il-rebħa. La mix-xabla, u laqas mit-tarka u laqas min-nar. Mill-fom l-ewwel il-battalja tinġi merbuħa. Amen, aħwa? Halleluja. ħafna minn kristjani taf xi baqtu minn tfesfis tal-għadu. Għaw minnkom tgħidu li l-għadu tfesfis li? Għax qalli mhux ħajr nixxieli, bdejt jien kollu naħseb li mhux ħajr nixxieli, mhux ħanaddi mill-eżami, għaw xi ħadd jgħidlu. Passer, l-għadu qalli ħammud żgħir, għaw xi ħadd. Nibża passer naqbad il-karozza x'nibża li għandi feeling il-moment naqbad il-karozza ħajġri xi ħaġa. Kissira. Jekk tagħti ismawni. Qatt tagħti vuċi dubju jew biża'. Għati vuċi biss il-fidi u l-kelma għaddi satalla. Għax dak li tgħid int isir lilek. Jekk xi ħadd qal għax inti pastor mhux ħajr nexxilek għal xejn qalbi tiegħi. Kull kelma li għed hija kollu klim fil-vojt u kollu ġinnallifikat fix-xej bil-qawwa ta' Ġesu Kristu tal-fidi li jien nisqar issa fuqek fi Ġesu Kristu. Għax l-ebda kelma li ħadd fid-dinja qatt jista' jisqar fuq pastor, mhux pastor, il-ħmar Gordon John ma xejn jista' jseħħ, ħlif dak li ngħid jien. Skont il-kelma tal-Alla. Alla ħares isir dak kollu li jgħidu fuqek. U mhux kulħadd jisqar kemm inti ħelu u kemm inti barka u kemm inti anointed, hawn min jixi qed jistennik taqa'. Mbagħad imbagħad jgħidu qed tara qed tilkom jinsewwedna. Qalbi ibqa' stenna ta'. Ibqa' stenna. Għax meta tistenna titerra. L-ebda arma msawra kontra tiegħi mi qatt se tirnexxi u kull il-sin li jiġi mistqar kontra tiegħi jien nikkundannah fis-sem Ġesu Kristu u hekk u fis-sem il-munej ta' Sidna Ġesu. Halleluja! Amen! Amen! Dak li tiddikjara inti fuq ħajtek, x'jgħid il-mulej fuqek, hekk topera l-fidi u hekk tgħix ħajja vittorjuża. Amen. Ejja nqumu bil-wifqa. Halleluja. Thank you Jesus. Illum kelli ħafna ħin waħdem għall-mulej. U l-għadu bħal ma jagħmel lil kulħadd jipprova jfesfes. Man, I tell you, wara ftit qomt halleluja u bdejt ngħajjad fid-dar waħdi, glorja l-Ġesu. Ħanejdilkom ħaġa, l-atmosfera fid-dar tiegħi totalment inbidlet. Bissejt ngħidilkom. Għajsalija tista' ma temmenix int, ma tagħmilx l-ebda assolutament differenza. X'nemmen jien ħajseħ. Imma ngħidilkom kemm hija potenti
meta inti vera titqum fuq dejk, ma tibqax oġġed naħseb ħażin u daw ħsibijiet kollha ma jibqax. Qed ngħidlek kif tarbaħ il-ħsibijiet ħsiena. Ibda istqarr il-kelma qdisa talla, il-wedit talla u xi trid tara int f'ħajtek. Amen. Halleluja, kun infaħħar Ġesu Kristu. Amen. Għaw xaħat l-lejla il pastor, xaħat għalli għax jien għandi saħta f'ħajti, għaw xaħat għallek hekk. Titkissira sa stess. Meta ħadd kissira, int għandek saħtek f'ħajtek sa fejn għandek il-Kristu f'ħajtek jew saħtek jew il-Ġesu. Għandek bżonn titlu fuq hekk. Kemm il-wieħed għandek bżonn biex jitolbu fuq hekk? Kemm il-wieħed għandek bżonn? Wieħed biżejjed itla fuqha bro. X'saħta taħseb li għandek? X'saħta taħseb li għandek? Mill-familja. X'familja? Minti mwilda minn ġdid? Mwilda minn ġdid? Le, x'qed tistenna? Inti ta' Ġesu Kristu? Inti ta' Ġesu Kristu iva jew le? Hija nemmen. Inti tammit. X'qed tistenna? Għada tagħmel. All right? Għada tagħmel. Ilek tiġi, daqshekk għada tagħmel. Amen? Issa. Għaw xi ħadd ieħor jaħseb li għandek xi saħta f'ħajtek? Għaw minnek taħseb li għandek xi saħta f'ħajtek għalli dejk. Anzi ejjew hawnhekk issa quddiem issa stess, jekk taħseb li għandek xi saħta f'ħajtek ejja issa stess. Ħala issa ejja! Ejja, tarbax ħadd tħares lejja biss, ejja! Amen. Ejja għaw xi ħadd jgħid li pastorina għadni ma tajtx ħajti l-Ġesu Kristu, irrid nagħti ħajti l-Ġesu Kristu llum, għaw xi ħadd jixtieq għati ħajtek il-Kristu llum il-ġurnata, llum, l-ewwel darba f'ħajtek. Mela kulħadd tgħid talba warajja, inti lesta biex issalva? Żgur? Kif tgħid talba minn qalbek ħadd itwiled minn ġdid, lesta? Ġifier biex jekk għadha ngħidlek inti mwilda minn ġdid tgħid li ma nafx, jgħid iva. Ma mhux għax qed ngħidlek hekk, għax hekk il-kelma talla tgħid, jekk inti taċċetta li Ġesu Kristu huwa l-mulej u s-Sejt u s-Salvatur tiegħek u temmen li Alla qajmu minn l-wiet ma' tielet jum, sewwa inti salva din hija l-wedda talla, da mhux qed jgħidlek Gordon John Manxie. Sewwa, temmena di? Għada ħadd idammet. Għada ħadd idammet. All right? Tibża mill-ilma? M'intix ħadd tibża mill-ilma wara issa. Għażek għax il-biża mhix ġej minn Alla. Amen, x'ismek? Kerin, għalli dek il-mulej, tolbu għalija. Mela, għara kemm jitolbu għalik, għara ma tmux titlob xi raġel ieħor biex jitolbu għalik, għara kemm għandek nisa jitolbu għalik. Għandek nisa u rġiel ħanoqtu għażgur. Halleluja, għajdi talba warajja, kulħadd jitolbu warajja, missi qadis. Għajda minn qalbek, missi qadis. Nemmen, qalbi kollha li Ġesu Kristu liben tal-ħaj, mitalija fuq is-salib, u fuq is-salib ġar id-nubit kollha tiegħi. Ħallas bisħieħ għad-nubit kollha tiegħi. Fuq u ħaw koll il-mart kollu tiegħi. U skont Galatin 3 anka sar saħta għalija u ħalisni u ħalni minn kull saħta. Ġejja minn fejn ġejja. Jekk ix bil-ġejja minn nannu u t-sija u l-kuġina, jew mill-Amerika jew miċ-Ċina, ma tagħmilx differenza għax Ġesu ħelsek. Amen. Halleluja! Ejja law. Għandi minix les. Halleluja. Issa, inti mwilda meġdijt? Inti tajt ħajtek il-Ġesu? Żgur? Meta? Issa. Mela, issa ta' Ġesu. Tajjeb? Issa inti tħobbu l-Ġesu? Żgur? Żgur? Mela, lessa li tobdiħ? Lesi tobdiħ? Żgur? Mela da ħad itammed, ħad tobdiħ. All right? Għada ħad itammed. Amen? Inti mux ta' Ġesu? Ġesu xejdinna. Morru xandu l-Vangelu mad-dinja kollha, kull min jemmen jitammed isalva. Titammed. Mux baby, ma tiswa assolutament xejn. Dak ma tiswa xejn qalbi tiegħi. All right? U anka meta titammed kbir, tkun taf x'inti tagħmel. All right? Tkun taf li issilek tiġi hawnhekk inti. Sena. Naħseb konti mwilda miex ġaqbel, imma forse ma konx taf biżejjed ċertu affarijiet. Imma m'għandekx għalfejn tkun taf rux ma taffarijiet, l-importanti tkun taf li inti ta' Kristu.
Amen? Issa tikkomplikax l-affarijiet, keep it simple. Itammet. All right, għada tammet, għanna festa. Għanna festa lika, daħna mlulek festa. All right? Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. All right, Karin. Issa, għada għandek is-saħta? Għada għandek is-saħta? Eżatt, ma xeġ għandek issa minn flok. Għandek barka, ma issa mbirka. Għandek ħafna barkiet. Għandek l-ikbar barka jisima Ġesu Kristu. Amen? Mela tibqax tajt, jew temmen li inti għandek saħta. X'm'għandek saħta sa? L-Iskrittura tajt, min Alla birek ħadd ma jista' jisħed. Amen? Jekk inti ta' Kristu, is-saħta ma tistax taħdem kontra di. Toħod għad-dar, x'tieħu d-dar? Kif toħod għad-dar, issa intuk basket tal-plastik. Tfaħħa ġo fija, għamil la ċof, ħalli ma taħrablekx. All right? Mari, għalaw. Għalaw, xfin? Itlob wahda maħħasis u għanna wahda kbira. Halleluja. Halleluja. Insomma, naqqa differenti l-lum. Amen, amen. ħattu pjaċir aħwa. Are you blessed? Are you blessed? Are you blessed? Kulħat jgħid waraj, jgħidu di waraj, jgħidu missi qadis? Nemmen il-kelma tijak. Kull kelma negativa, kull saħta li ġat għad mistqarra kontra tijaj, mid-demonju, jew minn xaħat li ma jridlix il-ġid. Inkisser kull kelma negativa minnu ħajti u niddikjara li millum il-qoddim jiena imbirek u munix misħut, jien ir-ras u munix id-demp, jien ser il-fuq u munix ser l-isfel, jiena mfejja, jiena b'saħħti, jiena mażul, jiena midluk, jiena maħbub minn Alla l-Missier, kull man mit idejja fuqu u mbirek u jkolli suċċess. Dan huwa l-wirtijaj fi Kristu Ġesu għal glorja tiegħek Missier. Jiena nimxi fil-qawwa u fl-awtorità tal-kelma tal-Alla. Jiena nimxi bil-qawwa u l-awtorità ta' Ġesu Kristu. Kull demonju, kull spiritu wa taħt saqajja għax jien rebbieħ ma' Ġesu Kristu Sidi għal glorja tiegħek Missier. Halleluja! Amen! Halleluja! God bless you, YouTube u Facebook.